Dan il-programm qed jitwassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew. Nicole Buġej għansellim lakun il-akal program l-Ewropej. Palma namlu kull-nhar ta' tlieta, illum ser niltaqgħu ma' membru parlamentari sabiex infittxu risposta għal xi mistoqsija li nkunu rċevejna minnhandkom it-telespettaturi. Ftit ġimgħat ilu rċevejna mistoqsija dwar l-hekk imsejħa Dublin Rules li huma r-regoli li jiddeterminaw liema pajjiż għandu jieħu responsabbilta għall-immigranti illegali u għal dawk li jaslu ġewwa l-Unjoni Ewropea jfittxu l-eżilju. Fil-fatt, il-membru parlamentari Ewropew Simon Busuttil, flimkien ma' numru ta' membri parlamentari oħra, talab li dawn ir-regoli jiġu sospiżi u t-telespettatur xtaq ikun jaf aktar dwar dan. Segwi r-risposta tas-Sur Busuttil. Il-liġi tal-Unjoni Ewropea tgħid dan illi ewwel pajjiż illi fih l-immigrant jasal l-ewwel illi huwa responsabbli minnu. L-idea kienet meta saret din il-liġi illi l-immigranti ma jgħodux japplikaw għal stat ta' refugġjat f'kull pajjiż biex jażlu ma' flima u l-aħjar pajjiż komdu għalihom, imma fl-ewwel pajjiż li jaslu għandu jkun dak il-pajjiż li jieħu ħsieb jirċievi u jipproċessa l-applikazzjoni tagħhom għal xi tip ta' protezzjoni bħal pereżempju stat ta' refugġjat. Il-liġi hekk tinstema' tajba u fer, biss ħolqot ċertu konsegwenzi illi ma kienx l-intenzjoni tagħhom illi toħloqhom fil-bidu. X'ġara? Ġara illi ħafna nies immigranti bdew jimxu mill-Afrika lejn Ewropa u jolqtu l-pajjiżi tas-South tal-Unjoni Ewropea fosthom Ċipru, l-Italja, Spanja, kif ukoll kif jaf kulħadd Malta. Fuq ċertu pajjiżi żgħar bħal Malta u Ċipru, il-piż huwa sproporzjonat għaliex għandek in-nies qed jaslu b'numri kbar f'dawn il-pajjiżi u l-liġi tajt illi huma dawn il-pajjiżi fil-każ tagħna aħna illi għandna nkunu responsabbli mill-applikazzjoni tagħhom u mill-protezzjoni tagħhom. U jekk jiċċalqu u pereżempju jinstabu dawn in-nies fil-Finlandja, skont din il-liġi għandhom jerġgħu jintbagħtu lura lejn pajjiżna. U f'ċirkostanzi bħal tagħna wieħed mill-ewwel japprezza illi din il-liġi qed toħloq peace sproporzjonat u floktejn pajjiżi fi situazzjoni tagħna qiegħda tkompli iżommhom f'sitwazzjoni ta' peace. Dr. Busuttil kompla jispjega dwar id-Dublin Rules u għaliex talab għas-sospensjoni tagħhom. Insegwu flimkien. Ilna għal dawn l-aħħar snin aħna nimbuttaw biex din il-liġi timbidel. U wieħed japprezza illi mhux faċli illi tibdilha għaliex kulħadd jipprova il-peace ifarfru u jitfa' fuq ħadd ieħor. Kif nixtiequ aħna f'ċertu sens illi l-peace jinqasam ma' ħadd ieħor. Issa, għall-ewwel darba, il-Kummissjoni Ewropea fix-xahar ta' Diċembru ħarġet bi proposta biex din il-liġi tiġi sospiża fil-każ ta' pajjiżi illi għandhom peace proporzjonat fuqhom minħabba n-numru ta' immigranti illi jaslu. U hawnhekk naraw illi biex immur lura ftit għall-famuż patt tal-immigrazzjoni fejn daħħalna l-ewwel darba klawsola ta' solidarjetà imma fuq bażi volontarja, illi saqgħet nagħmlu pass ieħor. Dak illi fil-patt tal-immigrazzjoni qiegħed fuq bażi volontarja, jekk nibdlu din il-liġi ser isir fuq bażi obbligatorja bil-liġi. Għaliex? Għaliex jekk tinbidel din il-liġi u aħna ma nibqgħux b'dan il-peace fuqna jkun ifisser illi immigrant li jasalaw ikun jista' jitlaq lejn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea u huma jridu jaċċettawh bil-fors mhux biss b'mod volontarju imma b'mod legali. Is-sospensjoni ta' din il-liġi tkun tfisser illi jekk immigrant jasalaw Malta, japplikaw Malta u jrid imur f'pajjiż ieħor bħal Italja, il-Ġermanja, il-Finlandja u jinstab f'dak il-pajjiż ma jkunux jistgħu jerġgħu jirritornawh
lejn Malta għax il-liġi tkun sospiża fil-konfront ta' pajjiżi li għandhom sitwazzjoni bħal m'għandna aħna ġbilden huwa l-ewwel darba li issa b'mod legali, b'rabta legali, hemm proposta ċara illi l-peace tassew jinqasam bejn kulħadd. U jekk jaslu ħafna f'pajjiż wieħed illi għandu peace kbir, in dawk in-nies li jaslu jkunu jistgħu jiċċaqalqu lejn pajjiżi oħra mingħajr ma jerġgħu jintbagħtu fl-ewwel pajjiż illi fih daħlu. Bħal dejjem, jekk inti għandek xi mistoqsija dwar xi suġġett li titratta l-Unjoni Ewropea, tista' tibgħatilna email fuq l-indirizz info@europei.com. Għandek ukoll l-opportunità li żżur is-sit www.europei.com fejn tista' ssib informazzjoni aġġornata dwar dak li jkun qed jiġri fl-Unjoni Ewropea u segwi l-programmi tal-Ewropej li jiġu streamjati fuq dan is-sit. Qabel ma nagħlaq il-programm nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li huma Kukkaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-Ħwejjeġ, lill-Franċeska Rizzo għall-makeup u lill-Roberta minn Shine on Her Studio għall-xari. L-Ewropea proġett kofinanzjat mill-Parlament Ewropew u jixxandar kuljum fuq Net Television bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet prinċipali. L-Ewropea għandu repetizzjoni wara l-aħbarijiet tal-11 ta' filgħaxija u repetizzjoni oħra fis-6 u nofs ta' filgħodu. Dak kollox għallum. Il-kumplement tas-serata t-tajba. Wassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew.